Xogħli huwa iffukat, naħdem kuljum, naħdem ħafna ħin, naħdem ma' kulħadd, niltaqa' man-nies, niltaqa' ma' diversi setturi, niltaqa' man-negozjanti, niltaqa' mal-ħaddiema, niltaqa' mat-tobba, niltaqa' mal-professjonisti, niltaqa' man-nies artiġjanali, mal-artisti, niltaqa' ma' kulħadd, inkluż ma' dawk li m'għandhom xogħol, biex nara kif nista' nagħmel lil pajjiżi aħjar. Hekk qed nagħmel u hekk se nibqa' nagħmel sal-elezzjoni li jmiss, għax it-target tiegħi hija li nasal għad-destinazzjoni. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien intervistat fil-programm l-erba' fost il-ġimgħa. Però ma nistgħux ninsew lill-fqir, ma nistgħux ninsew liż-żgħir, ma nistgħux ninsew lil dawk in-nies li f'dawn it-8 snin ma rnexxilhomx isibu akkomodazzjoni soċjali, ma setawx ikollhom proprjetà fejn jistgħu huma jgħixu b'mod seren. Irridu iva nkunu allura anki navvanzaw fl-aspett soċjali. U jiena qed nieħu commitment li ħajkun hemm anke f'dan is-setturi proposti biex nimxu l qudiem. Ħalli kulħadd ikollu ċ-ċans li javvanza u ħadd ma jibqa' lura. Bernard Grech ħabbar li fil-jiem li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun qed iniedi pjan konkret dwar is-settur tat-turiżmu f'pajjiżna, pjan li se jħares lejn l-irkupru immedjat kif ukoll joffri viżjoni fit-tul għal 10 snin li ġejjin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jispjega aktar proposti tal-partit fosthom fil-qasam tal-enerġija u fil-qasam tas-saħħa, proposti li qed jaslu wara konsultazzjoni wiesa mal-esperti fis-settur, proposti li huma direttament intiżi biex jagħmlu l-ġid lill-poplu kollu. Bernard Grech kien mistoqsi dwar is-sitwazzjoni preżenti tal-COVID-19 f'pajjiżna fejn saħaq li wara li sforzi d-dikjarazzjonijiet irresponsabbli tal-Prim Ministru pajjiżna kellu jaffaċċja l-istess miżuri li kien adotta meta bdiet l-imxija u qed jilqa' l-kawtela li se tiġi adottata fir-rilaxxament tal-miżuri li tħabbar u saħaq li dan jirrifletti li fl-aħħar il-Gvern qiegħed jieħu l-pariri ta' xjentisti u tal-esperti mediċi dan isegwi dak li l-Partit Nazzjonalista kien ilu jisħaq għal bosta xhur. Il-Gvern għamel tajjeb illi mexa fuq il-pariri ta' xjentisti u tat-tobba. U llum għandna riżultati aħjar fidejna. Kulħadd jista' jara illi l-Gvern meta mexa fuq il-pariri tal-esperti u tat-tobba, illum għandna numri aħjar. Ma nirrikonoxxix li nsabtu saqajna, ma nirrikonoxxix illi naħsbu jew Robert Abela jaħseb illi hu jista' jgħaddi n-nies biżmien li jgħidilna li m'għandniex problema, li jgħidilna li aħna allarmisti. Meta fir-realtà ġi fi kliemna. U niddejjaq ngħidha li ġi fi kliemna, di li qed nipprova ngħidlek, niddejjaq ngħidha, jiena ma rridx. Vera tiddejjaq. Iżgur li niddejjaq. Xi ma rridx li l-Prim Ministru jieħu żball, speċjalment fejn tidħol is-saħħa tan-nies. Tul din l-intervista Bernard Grech kien mistoqsi dwar l-aħħar aħbarijiet xokkanti li komplew joħorġu mill-kamp laburista u nies qrib tiegħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif Robert Abela kien konsulent legali ta' Joseph Muscat f'Kastilja meta kienet jiġri dak kollu li allegatament seħħ. L-istess meta kien hemm Keith Schembri li issa jinsab taħt qatt ta' akkuża. Għalhekk saħaq li l-inqas ħaġa li jista' jagħmel il-Prim Ministru hija apoloġija, imma dan mhux biżżejjed. Bernard Grech fakkar kif filwaqt li hemm allegazzjonijiet serji fuq Ministru tal-Gvern u ex-Ministru Laburista, Robert Abela għadu ma saqsiex lill-kabinett tiegħu biex jara għal min qed jgħidu l-Koħħu u l-Aħwa de Giorgio. Qatt ma kenna dan il-livell ta' ħsara lejn isem pajjiżna. U allura iva, dan il-Gvern wedna ħolma u tagħna inkubu. Mhux inkubu kellna Prim Ministru li rebaħ tarbtejn b'36,000 vot u kellu jirriżenja sentejn ilu jew sena u nofs ilu. Dak mhux inkubu li kellu jirriżenja, kellek Chief of Staff illi kien da Super Minister ta' dan il-Gvern Laburista, kulħadd jirrikonoxxi li kien il-moħħ wara il-kisbiet kbar tal-Partit Laburista u llum qiegħed se jitpoġġa taħt qatt ta' akkuża. Dak mhux inkubu. Jiġifieri aħna qegħdin nieħdu pjaċir illi isem pajjiżna niżel f'dan livell. Kien Kutajjar, Net News.